Għal darb'oħra l-midja tal-Partit Laburista ppubblikat artiklu li ġab miegħu barax ta' kummenti mill-pubbliku. Artiklu li prova jagħti l-impressjoni li l-ekonomija ta' pajjiżna hija b'saħħitha u sejra tajjeb. Kienu ħafna dawk li kummentaw li artikli bħal dawn qed isiru biex jiddieħqu bil-poplu. Hekk kif kulħadd jaf kemm hawn familji u ħaddiema li qed ibatu għax mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar bil-faqar li qed jiżdied sew f'pajjiżna. Taħt l-artiklu tal-Midja Laburista bosta kitbu dwar il-bżonn li jiżdiedu l-pagi, hekk kif mhux qed ilaħqu mal-għoli tal-ħajja li ta' kuljum qiegħda dejjem tiżdied. Kien hawn fejn bosta kummentaw b'mod ironiku dwar kif kulħadd sar sinjur żgħir, b'referenza għal dak li qalinna l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat. Apparti li kont Prim Ministru mexej tal-Labor inti ekonomista wkoll. Ġifieri meta kont Prim Ministru bassart dak li se jiġri bil-mudell ekonomiku illi għażiltu. L-ewwel nett il-mudell ekonomiku illi għażilna wassal biex kulħadd sar sinjur żgħir. U li l-pajjiż mexa l qudiem u n-nies intrafaw mill-faqar. Id-daqqa tal-għoli tal-ħajja tant qed tħalli l-effetti tagħha li ċittadini Maltin spiċċaw ma jistgħux jixtru jew jikru appartament minħabba l-prezzijiet eżaġerati. Da minn barra l-fatt li l-affarijiet li wieħed irid jikkonsma qed jolew il-ħin kollu. Persuna oħra kitbet li l-għoli tal-ħajja eżaġerata li qed naraw ta' kuljum qed wassal biex ċittadini Maltin iħallu pajjiżna, mhux biex isibu xogħol bħalma ġara fis-sittinijiet iżda biex ikunu jistgħu jgħixu ħajja diċenti għax il-politika tal-Labor waslet biex ħonqot u warqet lil ħaddiem u l-pensjonant Malti. B'oħrajn juru tħassib tagħhom għall-futur li se jkollhom uliedhom u ulied uliedhom fir-rigward tal-kwalità tal-ħajja diżastruża li qed ngħixu fiha llum il-ġurnata. Kumment ieħor tkellem dwar l-impatt li qed tħalli iż-żieda bl-addoġġ fil-popolazzjoni ta' pajjiżna, hekk kif issa spiċċajna tlifna l-kwalità tal-ħajja li xi darba kellna. Ma naqsux ukoll dak li kummentaw dwar il-bini ta' rażan li tila ma' kull imkien b'detriment għall-ambjent. Hekk kif grazzi għal dan it-tkabbir ekonomiku qed jiftaħar bih il-gvern ta' Robert Abela qed jiżdied it-tniġġis tal-arja, b'konsegwenza qed jiżdiedu l-persuni li jbatu minn mart respiratorju. Persuna partikolari tefed dawl fuq il-fatt li għalkemm matul dawn l-aħħar 10 snin smajna biss ftaħir min-naħa tal-gvern dwar kemm kibret l-ekonomija ta' pajjiżna, id-dejn baqa' jiżdied sena wara l-oħra. Fl-aħħar ġimgħat kienu bosta dawk li kkritikaw lill-Gvern Laburista għal mudell ekonomiku li qed jibqa' jimbotta Robert Abela, pjan li jibbaża fuq politika ta' kwantità u mhux kwalità, u li fi kliem il-Ministru tal-Finanzi kapaċi jisplodi l-popolazzjoni ta' pajjiżna għal 800,000 persuna.